Il-proprjetà pubblika ta' madwar 1570 metru kwadru fi triq it-tlet tibliet f'Bormla se tinbidel f'Cat Cafe wara ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill fl-istess lokalità. Il-ftehim se jara li l-proprjetà tgħaddi f'idejn il-Kunsill għal perjodu ta' 5 snin bilan li l-ispazju jiġi żviluppat f'post tal-komunità u ambjent adattata tagħtes fiż-żona. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet Owen Bonnici qal li l-ftehim huwa eżempju ta' kif proprjetà pubblika tista' tintuża għal benefiċċju dirett tal-komunità u qal li l-kunsilli jinsabu fl-aħjar pożizzjoni biex jidentifikaw il-ħtiġijiet tar-residenti tagħhom u għalhekk għandhom jingħataw l-appoġġ u l-ispazju meħtieġ biex iwettqu l-ħidma. Min-naħa tagħha, il-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zerafa Civelli saħqet fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Kunsilli biex spazji pubbliċi jingħataw użu ġdid. Zerafa Civelli qalet li proġetti bħal dan jistgħu jgħinu biex jinħolqu komunitajiet aktar b'saħħithom u spazji li jkunu ta' benefiċċju għar-residenti. Is-Sindku ta' Bormla Marko Aġus qal li l-proġett se jagħti użu ġdid tal-ispazju u joħloq ambjent li minnu jistgħu jibbenefikaw kemm ir-residenti kif ukoll dawk li jieħdu ħsieb ta' testa triq waqt li saħaq fuq il-ħtieġa l-aktar spazji komunitarji u aċċessibbli.